Dak żgur qatilha, qalet it-tifla ta' Rita Ellul lill-Ispettur Joseph Gawci meta ċemplet fuq il-mowbajl ta' omma. Dan wara li kien tal aħbar ħażina dwar dak li kien sab quddiem għajnejh meta mar fl-appartament tagħha. Dan xedu fil-qorti l-istess Spettur Gawci hekk kif Lawrence Qabina ta' 32 sena mill-Ghana beda għaddej ġuri mixli li sentejn ilu qatel is-sieħba tiegħu Rita Ellul f'appartament f'Għajn Silem. Skont il-prosekuzzjoni huwa wettaq dan id-delitt għax kien qed jaħseb ħażin fiha u li kienet lejra li ġelitu joqtolha. Ir-relazzjoni ta' Ellul ma' Qabina kienet deskritta bħala xi ftit jew wisq imqalba, ikkaratterizzata minn każijiet ta' abbuż u perjodi li fihom infirdu, għalkemm eventwalment reġgħu bdew jiltaqgħu. Il-mara kienet inqatlet meta ġiet f'Gata, xi ħaġa li kienet ġiet ikkonfermata wkoll fl-awtopsja. Lejlet li nqatlet Rita Ellul u ħabiba tagħha għat-towħin fl-appartament li kien mikri minn Qabina u sieħbu. Filwaqt li l-vittma l-ħabiba tagħha u l-ħabib tal-akkużat gawdew is-serata flimkien, Qabina ma naqatx magħhom. Aktar tard dakinhar stess fil-għaxija fil-25 ta' frar, ħabibta telqet mill-appartament u marret id-dar tagħha, filwaqt li l-akkużat u l-vittma marru jieklu l-imġar Għawdex u wara marru jaraw film fuq il-mowbajl tagħhom. Kollox jindika li l-għada fil-għodu wara li sieħbu telaq għax-xogħol, Lawrence Qabina baqa' fl-appartament tiegħu filwaqt li l-vittma Rita Ellul kienet għadha rieqda. Qabel mar ix-xogħol l-akkużat mar ibusa u f'dan il-punt qatilha billi tela' fuqha u għafas bis-saħħa saqajh fuqhom il-vittma. Waqt l-interrogazzjoni, Qabina inizjalment ċaħat li kien involut fil-mewt ta' Ellul, iżda wara iddeskriva dawn id-dettalji kollha u kif qatilha bejra u konferma wkoll ir-responsabilità unika tiegħu għall-mewt ta' Ellul filwaqt li ħeles li sieħbu minn kull involviment. Ix-xhieda tal-Ispettur Gawci ddeskrivit ir-rakkont ta' Qabina dwar il-ġrajiet li waslu għall-mewt ta' Ellul, fosthom dak li għamlu fil-lejl ta' qabel u ċ-ċaħda tiegħu tal-qtil. Interessanti l-fatt li dan il-ġuri ippreżedut mill-imħallef Natasha Galea Xiberras huwa l-ewwel darba li hi bħala imħallef qed tisma' każ quddiem ġurija.